Marko, s-serata tajba, nsellimlek. Nsellimlek, Marko, nittama li qed tismani minn ħatijek. Tajjeb wis. Mela, spjegalna ftit, aħna rajna xi ktibt fuq Facebook u se nkunu qegħdin naraw ukoll il-post illi tellajt. Dan huwa proġett illi inti kontilek taħdem fuqu snin twal u li issa donnok tħalt fisqa ma tax fejn ħataqbad muru qed tisma' sa hawnhekk jien ma nistax inkompli. Spjegalna x'ġara. Mela ħana tidaq xejn kuntest. Jiena kelli din l-idea jien hawnhekk bħala xogħol engineer innovatur. Naħdem fil-qasam tal-ilma. Kelli idea biex niżviluppa proċess li riċikla ilma f'lukandi. U din l-idea applikajt għal fondi ta' riċerka way back in 2006. Il-proġett ta' riċerka kif kelli prototip f'lukanda li ħaddimta sena kien suċċess kbir. Bħala partners Ġermaniżi u l-Electrical Group li provdew is-sit fejn it-test tiegħu kelli wkoll daħħal ukoll public health. U raġuni kienet illi kont naf illi dal-proġett il-fatt li jirriċikla dranaġġ filma għal faċil ta' toilets is-saħħa nsitra anki li jkun tajjeb għax-xogħol biex imbagħad jista' jintuża fix-showers. Biex antiċipajt illi jista' jkun hemm xi reżistenza fejn public health. Il-proġett kien suċċess, u fil-fatt anki waqt li qed nagħmel dal-provi fi 2010-2009 il-proġett beda jinstema' anki barra minn Malta, jiġifieri kienu ġew l-Al-Ġażira u l-istazzjoni oħra jiffilmjaw. Sussegwentament su 2011 applikajt għal fondi tal-ERDF biex fil-fatt ikoll installazzjoni kommerċjali ġewwa Malta. 6 klijenti li kien lest jaċċetta l-ilma. U fondi tal-ERDF bnejt dal-impjant kummerċjali li huwa sostanzjali, jipproduċi 60,000 litru kuljum. Ġollu kanda biex verament nirriċiklaw l-ilma. Minn dak iż-żmien law jieri ingħalqu bik kollha. Li rrid ngħid huwa kull min jafflik, kull min irid ibbieħ ilma li huwa tajjeb għax-xorb, bħalma fil-każ huwa fil-fatt fil-każ tiegħi. Hemm sempliċement applikazzjoni illi timla u tibgħatha lill-public health u hemm testijiet pjuttost bażiċi u l-mertu ta' dik l-applikazzjoni tingħata permess biex tista' tieħda l-ilma. Jiena din l-applikazzjoni mlejta l-ilma tiegħi huwa tajjeb, dejjem kien tajjeb, għamilt testijiet fuq testijiet, imma għal raġuni wara l-oħra il-permess ħafna ġie. Jiġifieri issa ġrali Sal-ġimgħa l-oħra kien baqa' li ġiex options jew intella l-gvern il-qorti u bil-konsekwenzi kollha tagħha jew inkella nżarma. Jien fil-fatt żarmajt u kważi frustrazzjoni dik il-post li qed tarawhom. Mela, Marko, inti kont fuq l-Al-Ġażira, fuq il-BBC, ingħatajt ġieħ ir-Repubblika u weħilt mal-burokrazija. Asma tekux burokrazija per se jew preġudizzju għal fatt illi jiena l-ilma tiegħi qed joriġina mid-drenaġġ. Hawnhekk irid niċċara illi lemma l-ebda liġi Maltija u l-ebda liġi Ewropea fil-fatt iċċekkjat il-Kummissjoni Ewropea. Li tipprojbixxi l-ilma tiegħi ma jintużax alla volja qed joriġina mid-drenaġġ. Jiġifieri l-liġijiet huma ċari jgħidulek inti biex tuża l-ilma fix-showers jew għax-xogħol jew affarijiet oħra titlaħaq dan-livell kwalitattiv, jiena dak neħu u fil-fatt id-direttiva tajt irrespective of the source. Jiġifieri ġej minn fejn ġej l-ilma, sakemm fl-aħħar mill-aħħar qabel ma jintuża jilħaq dak il-kwalità, dak l-ilma jista' jintuża għal dawk ir-raġunijiet. Jiena fil-qasir ħafna forsi tista' tgħidilna x'se jiġri issa għaliex ħafna nies qegħdin jistaqsu għad id-domanda. Ħajjaqaf dal-proġett? L-apparat li għandi. Investiment li rrid ngħid mhuwiex investiment biss-privat, mhux biss BBC. Il-Gvern Malti fondi għar-riċerka, fondi ERDF funds u anki fondi ta' commercialization. Investa darba darbtejn tlieta tal-proġett li kien suċċess. Imma at this point in time żarmaw.